anqas sodisfazzjon f'dak li s-settur tal-impjiegi, l-ekonomija u d-demokrazija. Tnaqqis fil-fiduċja fl-istituzzjonijiet u żieda fit tħassib dwar l-ambjent u tibdil fil-klima. Dan minn barra li kważi nofs il-poplu jew 46% tal-Maltin u l-Awċin mhumiex sodisfatti bit-tħaddim tad-demokrazija f'pajjiżna. Dawn kienu l-punti l-aktar importanti li ħarġu mill-aktar stħarriġ reċenti li sar mill-Kummissjoni Ewropea magħruf bħala il-Eurobarometer. L-istħarriġ juri żieda qawwija ħafna fil-perċentwali tal-persuni li mhumiex sodisfatti bid-demokrazija f'pajjiżna, l-aktar f'dawk ta' bejn 18 u l-24 sena. Dan l-istħarriġ sar bejn l-14 u 28 ta' Novembru li għadda, jiġifieri fil-biċċa kbira tiegħu qabel ma bdiet il-kriżi fil-Gvern Laburista li waslet fost l-oħrajn għar riżenja ta' Muscat minn Prim Ministru ftit tal-ġimgħat wara. Mill-istħarriġ irriżultaw wkoll li l-aktar valur importanti fost dawk li wieġbu u l-ħarsin ta' drittijiet tal-bniedem bil-paċi, ir-rispett tal-ħajja u d-demokrazija ikunu valuri oħra meqjusa importanti. L-immigrazzjoni tibqa' kwestjoni li tħasseb lil Maltin b'77% tal-poplu jemmen li għandu jkun hemm politika Ewropea komuni dwar dan. Sa dan it-tant kienu reġistrati tnaqqis drastiku fil-fiduċja fl-istituzzjonijiet kollha tal-pajjiż li inkludu l-Gvern Malti li ra tnaqqis ta' 12% fuq is-sena ta' qabel u l-Parlament tnaqqis ta' 15%. Kif ukoll fis-sistema ġudizzjarja, il-Pulizija, l-Armata u l-awtoritajiet reġjonali. Bil-Maltin minflok juru żieda fil-fiduċja fl-istituzzjonijiet Ewropej, inkluż il-Parlament, il-Kummissjoni u l-Kunsill Ewropew.